Proġett bl-isem ta' Climate-KIC Accelerator se jgħin biex intrapriżi li għadhom kemm fetħu l-operat tagħhom ikunu aktar innovattivi biex ikabru l-klijentela tagħhom. Dan Imniedi f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Life Sciences Park f'San Ġwan fil-preżenza tal-Ministru l-Ekonomija u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona. Climate-KIC huwa proġett Ewropew immirat biex iħeġġeġ komunitajiet jadottaw prattiċi sostenibbli. Aktar tarif dwar kif wieħed jista' jgawdi minn din l-inizjattiva tajhomna Daryl Grima, rappreżentant ta' Paragon Europe, l-entità li qed tuħsib dan il-programm f'pajjiżna. Linja minn dawn il-proġetti li ħajġu aċċettati ħajnataw sa massimu ta' 15,000 euro f'għajnuna. Apparti jekk ukoll se jingħataw għajnuna fil-proġett tagħhom, ħajnataw taħriġ, mentoring, se jingħataw ukoll possibilità li jmorru f'bootcamp li huwa Ċipru fejn ħajkun hemm kull min ġie aċċettat fl-Ewropa u ħajkunu kollha hemmhekk u hemmhekk għandek il-possibilità ta' networking, jisir hemm numru ta' inizjattivi li qed jgħinu intrapriżi ġodda biex huma jinvestu f'idejat li huma favur il-klima. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Chris Cardona saħaq li intrapriżi relatati ma' teknoloġija nadifa se jkollhom opportunità tad-deb biex jikbru billi jieħdu sehem f'dan il-programm ħalli jkunu jistgħu jattiraw aktar investituri u aktar klijenti. Warmarka wkoll kif dan l-inċentiv għandu skop wieħed li jgħin b'mod prattiku l-klima Maltija billi niġu aktar konxi tal-ambjent ta' madwarna. Il-Ministru Cardona tenna l-importanza li l-Gvern u l-privat jikkollaboraw f'inċentivi bħal dawn. Nejnu aktar il-kunċett ta' intrapriża illi timxi fid-direzzjoni ta' sostenibilità, mhux dik biss ambjentali ma' sostenibilità wkoll soċjali. U naħseb illi dak li rajna u li smajna huwa proġett interessanti ħafna għaliex flimkien ma' seed funding oħrajn, ma' startup initiatives oħrajn jikkonsolidaw l-intrapriża lokali fuq pjattaforma b'saħħitha ħafna.